it-tradizzjoni tal-lob tan-nar f'Malta. Min igerger, l-istorbju, min jħobbi xomra tal-porvli, ma din it-taħdita mill-laqda tan-nar ħat ippreżenta l-mod ta' kif oriġina din it-tradizzjoni f'pajjiżna, il-materjal użat u t-termini abbinati waqt il-manifettura u l-lob tan-nar. Sa tħares lejn kif it-teknoloġija ħallit impatt tagħha fuq din it-tradizzjoni u se nisimgħu xi taqbil dwar in-nar waqt il-marċi tal-festi, huma interessanti ħafna. Għandna li sur Jonathan Mifsud li ħaj jippreżentalna dit-taħdita li huwa l-kaxxir tas-Soċjetà Santa Marija u Bandare George Hamsa u ilu diversi snin involut f'din l-għaqda permezz tal-volontarjat. Huwa studja l-MCAST fis-settur tal-elettronika u llum il-ġurnata jaħdem bħala avionics engineer tajbek fis-settur tal-manutenzjoni tal-ajruplani. Il-volontarjat huwa l-qalbu ħafna u l-oqsma tal-piroteknika, il-fotografija u t-teknoloġija interessaw ferm. Kienu daw l-istess oqsma li waslu sabiex ikun involut direttament f'din l-għaqda permezz ta' proġetti u dejjem jara kif jista' jagħmel l-aħjar użu minnhom għal ġid tal-komunità. Nistiednek Jonathan, grazzi tal-qajt l-istadina, nistiednek tibda t-taħdita tagħna. Mela, l-ewwel nett grazzi ta' din l-istadina għal din it-taħdita dwar it-tradizzjoni tal-lob tan-nar fil-Gżejjer Maltin. Bħalma qaltilkom diġà Rita, jien Jonathan Mifsud, nagħmel parti mill-Soċjetà Santa Marija Bandare George Hamsa tal-Imqabba u il-involut f'din l-għaqda l-diversi snin issa ġifieri. Nagħmel parti wkoll mill-Kummissjoni Web fih dan din is-soċjetà fejn ħsieb nieħdu l-filmati u ritratti ta' storja sabiex inkunu nistgħu nippreservawhom għal żmien li ġej. Allura minn dejjem nkunu involuti bis-sem tat-teknoloġija wkoll. Mela, nibdew l-preżentazzjoni billi nurikom il-kontenut li ser nitkellmu dwaru. Ser nitkellmu daqsxejn dwar l-għaqda tan-nar ta' Santa Marija tal-Imqabba, dwar l-oriġini u l-evoluzzjoni tal-lob tan-nar f'Malta, il-materjal, termini u xi terminoloġiji li huma abbinati mal-lob tan-nar, tipi differenti tal-lob tan-nar, u sar nagħmlu parti wkoll dwar il-ħruq u t-teknoloġija użata fil-lob tan-nar u l-aħħar mhux l-inqas xi taqbil waqt il-marċi fil-festi li huma relatati direttament mal-lob tan-nar. Importanti li nsemmi li din il-preżentazzjoni hija mibnija fuq kliem li huma magħrufin kif nafu aħna fir-raħal tal-Imqabba fil-Kamra tan-Nar ta' Santa Marija. Għax ħafna irħu l-oħra l-istess terminu jista' jkun ifisser xi ħaġa differenti jew inkella jkun magħruf b'xi kelma oħra differenti. U dik tkun tista' toħloq daqsxejn mbagħad kontroversja iżjed il-qudiem. Mela, l-għaqda tan-nar Santa Marija tal-Imqabba ilha formata kważi 100 sena ġifieri u t-tagħlim tan-nar dejjem baqa' jiġu mgħoddi tradizzjonalment minn ġenerazzjoni għall-oħra ġifieri. Hija il-numru ta' volontiera li jappartjenu f'din l-għaqda huma madwar 20 li huma liċenzjati u hemm ovvjament mbagħad ħafna nies oħrajn illi għamlulek xogħol li background xogħol minn taħt ġifieri li ma jkunx jidher ħafna fil-għajn. L-għaqda tan-nar hija magħrufa ħafna għall-lob tan-nar innovattiv li ta' kull sena dejjem noħolqu u għal kwalità għolja ta' nar li noħolqu. Il-kompless tan-nar preżenti jinsab fil-limiti ta' Kandja, fil-limiti ta' Siġġiewi, u dan ġie akkwistat fis-sena 1961. Qabel
dan il-kompless eżistenzi ta' bħalissa kellna l-kumpless tan-nar li kien rib iżjed li mqabba, iżda kienet seħħet splużjoni dak iż-żmien u baqa' ma kienx raġa' nbena. Imma mbagħad l-art kienet ittieħdet sabiex tittawwal ir-runway eżistenti li għandna runway 05. Allura is-soċi dak iż-żmien kienu ħasbu sabiex jixtru biċċa art oħra jkunu jistgħu ikomplu din it-tradizzjoni. Fl-1937 insibu li ħafna nar li kien inħaraq fl-okkażjoni għall-inkoronazzjoni tar-Ra George VI kien maħdum minn din l-istess għada. U ta' min isemmi wkoll li fl-1928 kien inħadem l-ewwel murtal b'4 bombi minn din l-għada li kien ħadmu ċensu id-derek. Ma jistax jonqos li ma nsemmix daqsxejn l-onuri li din l-għaqda kisbet matul iż-żminijiet. Insibu li fl-2006 din l-għaqda tan-nar ħadet sem fl-ewwel Festival Internazzjonali tal-Lob tan-nar li seħħaw Malta fil-Port il-Kbir u hemmhekk konna irbaħna diversi kategoriji fosthom l-oriġinalità, l-koreografija, sinkronizzazzjoni u l-voti tal-pubbliku allura ġena ddikjarati konna rebbieħa tal-festival. Sena wara, fl-2007 konna morna nieħdu sehem ukoll f'kampjonat mondjali bl-isem Kaput Lucis ġewwa Ruma, Valmontone, u hemmhekk ukoll ġejna ddikjarati rebbieħa ta' dan il-festival. Fl-2010 mbagħad l-Għaqda tan-nar tal-art fih dan din l-istess Għaqda tan-nar kienet ir-rebbieħa tar-raba' Festival Nazzjonali tan-nar tal-art li kien organizzat mill-Kunsill tal-Forjani minn Kunsill Lokali tal-Forjana fuq il-Fosos. Ngħaddu issa daqsxejn tieni tema f'din il-preżentazzjoni li hija dwar l-oriġini u l-evoluzzjoni tal-lob tan-nar ġo dal-pajjiż. Mela, din it-tradizzjoni għaw Malta x'aktarx li ġabuha l-kavallieri. Huma kienu jaħarqu n-nar meta kien jilħaq xi Gran Mastru ġdid, meta kienu jagħmlu ċelebrazzjonijiet bil-mużika u spettakli, u meta kien jilħaq xi kanonku jew isqof ġdid jew meta kien ikun elett xi papa. Mbagħad l-evoluzzjoni kompliet skont l-ekonomija tal-pajjiż. Dak iż-żmien il-pajjiż Malta kien jiddependi ħafna fuq il-militar. Allura il-ħaddiema Maltin li kienu jaħdmu mal-militar kienu ħafna familjari mal-Porvli. U ovvjament dejjem kienu jaraw x'jistgħu jagħmlu bih oltre milli jużawh għall-militar. U dawk iż-żminijiet qed nitkellmu bejn l-1700 u l-1900 kienu vvintaw li jibdew jagħmlu l-maskli. Il-maskli kienu bħal tazzi li huma kienu magħmulin mill-bronz, kellhom xoffa ħoxna ħafna imma u fih kienu jitfgħu il-porvli ippressat. U daw x'in kienu jqabdulu niċċa miegħu, niċċa ġifieri jiseket qabbad spaga li kien ikollha l-porvli fuqha, allura n-nar jimxi, x'in kien jieħu n-nar il-porvli pressat dik kienet tagħmel esplużjoni u kienu jagħmlu ħosta bomba. Mbagħad dak nitkellmu sal-1900, mbagħad ma' żmien id-dilettanti tal-festi Maltin kienu ġabu xi sqallin sabiex ikunu jistgħu juruhom li juru lil Maltin stess kif jaħdmu nar li ikun imma' forma ta' ċilindru. Allura minn hemmhekk bdejna għamilna pass kbir iktar fil-Piroteknika u Malta.
U mbagħad il-Maltin ovvjament komplew jitgħallmu wkoll fuq l-istil Ġappuniż li huwa magħruf il-ħanabi li huwa l-ballun tont kif nafuh aħna l-Maltin ġifieri. Dat nitkellmu fil-bidu ta' żmien 80 ġifieri ħafna reċenti għalina wkoll. Issa in-naraw Malta huwa forma ta' avviż u stedina l-spettaklu li ġib ta' ferħ li ġib il-festa Maltija magħha hux. U l-lob tan-nar huwa mezz li twassal l-aħbar u lill-parroċċjani hekk illi inti qed tiċċelebra xi ħaġa sabiħa ġar-raħal tiegħek. Issa ovvjament il-lob tan-nar huwa abbinat ħafna mal-ħinijiet u mal-attivitajiet li jkunu tiseħħu ġol l-Knisja Parrokjali tar-raħal partikolari ġifieri. U l-lob tan-nar ovvjament joffri spettaklu mill-isbaħ u ħafna min-nies ġifieri igawduh billi jew jinżlu ġo triq ewlenija fejn jinħaraq jew inkella joqogħdu ma' tal-familja stess fuq il-bjut fil-waqt li għodu jiklu xi ħaġa jew jixorbu xi fliexkun berra l-kwiet ġifieri. Issa, fir-raħal tagħna ovvjament jinħaraq in-nar ġeneralment minħabba l-festa u da jinħaraq f'diversi ġranet bħalma ngħidu aħna fil-bidu tal-kwindiċina li għalina tfisser 15-il ġurnata qabel il-ġurnata proprja tal-festa. Meta toħroġ il-vara fuq it-tsuntier, meta jkun l-ewwel jum ta' tridu, it-tieni jum ta' tridu, it-tielet jum ta' tridu, lejlet il-festa u jista' ma jonqosx jum il-festa. Ovvjament il-ħinijiet li fihom jinħaraq dal-lob tan-nar huwa kollu relatat mal-funzjonijiet li jkunu għaddejjin ġewwa l-Knisja. Bħalma ngħidu aħna eżempju waqt il-tranzilazzjoni li hija l-attività ta' purċissjoni li ssir berelikwa minn ġol knisja fit-toroq tar-raħal. Din isseħħ lejlet il-festa, ġeneralment isseħħ għal ħin tas-6:30 ta' filgħaxija. Dak il-ħin eżempju jinħarqu diversi settijiet ta' murtali tal-beraq li kulħadd hekk jiġi u jarahom ġifieri. Dan huwa ritratt ta' nar li kien inħaraq li kien sar għal festa tas-sena 2000 ġifieri u tistgħu taraw l-ammont kbir ta' nar li kien sar dakinhar ġifieri. Mbagħad b'kontrast dan huwa parti minn nar li nħaraq is-sena l-oħra waqt il-festa. Bħalma jisek tistgħu taraw il-pandemija ħallit effett kbir fuq din it-tradizzjoni għal issa, ma qed inħarsu l-qudiem sabiex nerġgħu niġu fejn konna qabel il-pandemija ġifieri Alla jrid. Ngħaddu issa għat-tielet parti li hija relatata mal-materjal, termini u terminoloġija li nsibu fil-lob tan-nar. Fil-letteratura Maltija nsibu ħafna kotba nsibu diversi kotba li jitrattaw dan is-suġġett. Imma naħseb l-iktar wieħed li huwa magħruf hekk u reċenti huwa id-dizzjonarju tal-lob tan-nar li jismu Kaxxa Infernali li kitbu s-Sur Karl Stingrima fis-sena 2018. U fih dan jiġbor mal-1200 kelma li huma letteralment diretti mal-lob tan-nar. Di hawnhekk insibu riċerka kbira kienet intervistata kull kamra tan-nar. Allura hawnhekk insibu l-terminoloġiji kollha li kienu jeżistu sa dak iż-żmien speċi. Għax bħalma sa taraw iżjed il-qoddim ħabba l-innovazzjoni waħda minnhom li noħolqu aħna stess,
Ovvjament ċertu termini issa qed ikollna nżidulhom u nivvintawlhom ċertu ismijiet ġodda wkoll. Hawnhekk se nibdew naraw daqsxejn xi termini issa li ser nibdew niltaqgħu magħhom u se ntikom daqsxejn spjegazzjoni. Insibu fuels, kartoċ, ossidanti, prekursuri, sostanza, vajjina, ibbanjar, immursjar, takka, il-miċċa, kawwara, pajlar u jistgħu jonqos xi l-porvli. Ħanfehmkom issa daqsxejn dwar kif isir jisom mhux il-kimiċi u tan-nar spjeċi sabiex ikollok nar li jista' jibqa' ħaj. Allura jiġġenera il-kuluri u l-effetti li jkollok bżonn. Mela, sabiex ikollok nar inti jrid ikollok il-fuels, is-sustanza u l-ossidanti. Il-fuels huma s-sustanzi li jaqbdu u dawn jipproduċu sħana. Is-sustanza hija sustanzi li jaqbdu sabiex jipproduċu l-kulur fil-waqt li jollu t-temperatura tal-fjamma u l-ossidanti huma dawk il-materjal illi joħloq l-arja u l-ossiġnu lil fuels għax sabiex ikollok nar li jibqa' ħaj trid bil-fors da 3 komponenti imħalta flimkien sabiex bekk il-nar ikun jista' jkun sostnut. Mela l-fuels huma sostanzi li jaqbdu u fl-istess ħin jollu t-temperatura tal-fjamma. Għandna diversi tipi ta' fuels, fosthom fuels metalliċi li dawn ma jistgħux jitħaltu mal-ilma x'inkella jaqbdu din it-taħlita stess. Fosthom għandna l-alumilju, il-manjeżju, il-magal, titanju u ħadid. Hemmhekk ktibtilkom daqsxejn ukoll il-periodic table symbol tagħhom ukoll. Insibu wkoll fuels li mhumiex metalliċi li dawn huma iżjed stabbli għalkemm hemm ċertu restrizzjonijiet sabiex jintużaw. Fosthom il-faħam, il-kubrit u s-silikon. U mbagħad insibu wkoll fuels organiċi li daw jintużaw ukoll sabiex jaqdu l-istilla. U fosthom insibu x-xelakka, it-zokkor u d-distrina. Bħalma qedna diġà l-ossidanti huma dawk il-kimiċi li jagħtu l-ossiġenu lill-fuels sabiex dawn ikunu jistgħu jkomplu jaqbdu u bekk ikomplu isostnu t-triangolu tan-nar jaqbad. L-ossidanti jinqasmu wkoll f'diversi gruppi u kull grupp għandu l-vantaġġi u l-isvantaġġi tiegħu. Mela għandna nsibu dawk li huma klorati li huma ħafna iżjed sensittivi u għalhekk huma iżjed perikolużi. Fosthom insibu l-klorat tal-barju u l-klorat tal-potassju. Insibu perklorati li huma iktar stabbli imma minħabba li jagħtu l-ossiġnu f'temperaturi iktar għolja. Fosthom il-perklorat tal-potassju u nsibu n-nutrati li huma ferm aktar stabbli, in-nitrat tas-sodju u n-nitrat tal-potassju. U mbagħad insibu wkoll id-dikromati. Dawn l-ġurnata m'għadhomx jintużaw għax huma ta' periklu kbir għas-saħħa. Issa is-sustanza hija dik huma dak kollu li minnhom hija komposta minnu t-taħlita partikolari li ser tkun biex ħataqbad sabiex toħloq il-kulur tal-fjamma mixtieq. Il-prekursuri huma sustanzi li jintużaw fil-piroteknika. Jinqasmu f'diversi gruppi, fosthom il-fuels, l-ossidanti u s-sustanzi li jagħtu kulur il-fjamma. Sustanzi li jaqdu t-taħlita u sustanzi li jbaxxu t-temperatura tal-fjamma u sustanzi li jipprovdu l-klorin u sustanzi li jistabilizzaw it-taħlit
u sustanzi li ma jħollux kimiċi jiġbdu l-ilma mill-arja u jaqdu. Issa sustanzi li jagħtu kulur il-fjamma. Hawnhekk sa nsemmi daqsxejn sustanzi li jipprovdu kuluri differenti lit-taħlita. Palma ngħidu aħna il-melħ tal-istronzju joħloq kulur aħmar. Dan fosthom dat tip ta' melħ ta' stronzju nsibu n-nitrat, karbonat, sulfat u l-ossalat. Nsibu il-barju li joħroq kulur aħdar, fosthom il-karbonat, il-klorat, l-assolat, il-nitrat u s-sulfat. Palma tistgħu tinnotaw fil-periodic table tagħhom dejjem ħassibu il-klim BA, jiġifieri BA. Nsibu wkoll is-sodju li joħroq il-kulur isfar. Fosthom l-ossalat, il-krojolit u n-nitrat. Nsibu wkoll il-ram li dan jipprovdi il-kulur il-blu. Fosthom il-karbonat u l-ossidu tar-ram. Issa se ngħidu kelma wkoll dwar is-sustanza li taqqat it-taħlit. L-molekoli tas sustanzi li jipprovdu l-kuluri differenti jew li jipprovdu t-temperatura tal-ħruq differenti jingħaqdu flimkien permezz tas-sustanza li taqqat it-taħlita. Palma tistgħu timmaġinaw dal-kimiċi kollha li jitħaltu flimkien trid taqqadhom xi ħaġa sabiex ma jisseparawx ruhom u għalhekk jibqgħu jiġġeneraw il-prodott li tkun mixtieq. Dawn huma importanti għax inkella l-molekuli jerġgħu jisseparaw u biż-żmien wara li jkunu ġew ippressati flimkien permezz ta' użu tal-bettija. Għax dawn il-sustanzi sabiex taqqadhom trid tippressaħħom ġo xulxin. Dawn issa se nurikom il-proċess mbagħad ta' kif dawn il-kimiċi kollha jiġu mkissrin frak u permezz ta' merriż kbir jidħlu il-kimiċi jidħlu kollha ġo xulxin jiġifieri. Trid toqgħod attent x'sustanzi tuża biex tkun ħataqqat it-taħlita. Għax eżempju issib minnhom fihom dat-taħlit li jkun fihom il-faħam li jkunu t-tip ta' organiċi. U dawn it-tip ta' sustanzi mbagħad joħolqulek fjamma fl-oranġo. U ovvjament inti jaf ma kontx trid dak il-kulur daqshekk qawwi fl-oranġo, allura trid toqgħod dejjem attent tara x'ħad tuża. Tuża l-anqas ammont possibbli sabiex ma jaffettwax il-kulur aħħari, ovvjament. Trid toqgħod attent ħafna li ma tużax proporzjon kbir. U kemm jista' jkun irid ikun newtrali sabiex tevita reazzjonijiet bejn il-kimiċi li tkun qed tuża fit-taħlit. L-iktar li tintuża għal biex taqqat huja d-distrina u l-vantaġġ hija li din tinħall fl-ilma stess jiġifieri. Xi likwidi li huma użati waqt il-manufattura tat-taħlit insibu l-ilma li jħolli s-sustanza li taqqat it-taħlita. Il-vantaġġ tiegħu li jiġi evaporat daqsxejn sempliċement, jiġifieri, sabiex inexxef it-taħlita. L-iżvantaġġ tiegħu li jirreaġixxi ħafna mal-kimiċi metalliċi. Għalhekk kimiċi fuq bażi metall għandhom jiġu delka jew jinksew biż-żejt tal-kittien sabiex dawn jiġu protetti. U l-ilma importanti li jkun ilma distillat u pur ħalli ma ddaħħalx kimiċi oħra li jistgħu jaffettwawlek it-taħlita nnifisha.
jintuża wkoll l-alkohol. L-alkohol pur jintuża minflok ilma ġifieri. U jintuża meta it-taħlita ma tkunx tista' tinħal bl-ilma stess. Issa se ngħidu kelma dwar il-materjal li huwa il-faħam. Il-faħam huwa proċess illi hu preparazzjoni ngħidu aħna minn sena qabel. Minn sena qabel ma tkun se tibda tagħmel il-prodott tal-murtal innifsu. Dan jibda billi l-ewwel jinqataw iż-żerġun, żraġen, tad-djelja, daw jinqataw ġeneralment f'Jannar mill-bdiewa meta jiġu miżbura l-dwieli. Minn hemmhekk jitħallew sabiex jinxfu daqsxejn u f'Awwissu isir il-ħruq ta' dan iż-żerġun. Issa il-fdalijiet ta' waqt li jkun qed isir il-ħruq. Il-ħruq jiġi speċi mitmum billi it-tank il-fdalijiet li jkun fadal minn dan il-ħruq ta' dawn il-frijej taż-żerġun jiġu mitfuqa ġo tankijiet ngħidulhom aħna tal-ħadid u jiġu magħluqa blatu ħalli inti tagħlaq l-ossiġnu. X'in awtomatikament qed tagħlaq l-ossiġnu inti qiegħed twaqqaf il-proċess li jkompli inemnem in-nar ġo fih. Allura ma jkomplix jibqa' jinħaraq, għax il-problema tkun li jekk tħallih jibqa' jinħaraq iktar, isir irmiet trab. U inti da tip ta' faħam ma tkunx tridu isir irmiet biss, għax nużaw ċertu faħam ta' isin differenti. Allura nieħdu ħsieb illi nissiġellaw it-tankijiet apposta ħalli jieqaf l-arja u allura awtomatikament titfi it-triangolu tan-nar. Issa, sabiex isir il-porvli, ovvjament l-ewwel irridu nagħmlu il-proċess tal-faħam. Wara li jkun tlesta l-ħruq tal-faħam, jitħallat il-fdalijiet tal-faħam li jkunu issa jkunu ilhom sewwa ġo tank ġifieri magħluqin. U ovvjament ma jkunx għadu jnemnem il-ħruq. Dan jintefa' ġo l-bettija u jitħallat flimkien man-nitru u l-kubrit. Dan il-proċess jitħalla sija twal u ġeneralment jitħalla biex isir għal matul il-lejl waħdu. Minħabba l-fatt li dan joħroq ċertu tip ta' frizzjoni u mhux l-ewwel darba li ngħidu aħna ttir il-bettija. Ittir il-bettija minħabba l-fatt li ikun saret ħafna frizzjoni u jkun ħoloq splużjoni, jiġifieri. Allura dal-proċess dejjem jitħalla għaddej waħdu matul il-lejl. Issa permezz billi titfaħħom daw it-tliet komponenti ġo l-bettija, inti tkun qed tiżgura li il-frak u l-molekuli jidħlu ġo xulxin. Allura il-materjal ikun iktar tajjeb ħafna. Issa daw wara daw il-tliet komponenti jkunu mafġa flimkien għal ċertu ammont ta' ħin, il-porvli jgħidulu jiġi imkeskes. Jiġi imkeskes. Il-proċess huwa billi jingħata ftit ilma miegħu jingħaġen forma ta' għaġina tifhmuni u wara jiġi mgħoddi mingħajr bil sabiex tkun ġibt it-tip ta' porvli
li tixtieq inti skont għal-liema użu tkun ser tużah. Issa, wara li tkun qarbilt il-porvi ta' qisin differenti, dan jintefa' ġo telari u jitħalla jinxef jiġifieri. Ovvjament issib diversi tipi differenti u qisin ta' porvli, fosthom porvli għal qsim tal-qasmiet u porvli bħalma ngħidu għat-tiri. Issa daw nispjegahomkom ukoll. Hawnhekk qed naraw diversi telari ta' porvli differenti li qegħdin qed jitħalla jinxef. Issa ngħidu kelmtej dwar it-taħlitiet pirotekniċi wkoll. Dawn it-taħlitiet trid toqgħod attent kemm toħroġ sħana mit-taħlita, it-temperatura li tipproduċi, ir-rata li biha taqbad, kemm joħroġ dawn mit-taħlita, il-kwalità tal-kulur li joħroġ mill-fjamma, il-volum tal-gass li joħroġ. Daw kollha trid issib kompromess bejniethom meta tkun qed tagħmel xi taħlita piroteknika ġdida, ħalli bekk il-kulur li tkun qed toħloq ikun verament il-kulur li tixtieq. Ngħaddu issa għal daqsxejn termini ta' materjal li jintuża waqt il-manufattura. Hawnhekk insibu l-istilla li hija fil-forma ċilindrika. Din tintuża fil-ftuħ tal-kulur. Mela din l-istilla din it-taħlita tintaġen u titpoġġa ġo pjanċa f'ħoxna apposta li jkollha l-forom ċilindriċi bid-daqs tal-istilla li tkun imtaqba fiha. Di ġeneralment tkun pjanċa tal-aluminium li tkun imtaqba ovvjament skont id-daqs tal-istilla li tkun trid tagħmel inti. Imbagħad din it-taħlita tiġi pressata bil-permezz tal-pressa li hija għodda u bekk it-taħlita tonqos fil-volum u allura jkollok iżjed materjal x'jinħaraq ġo inqas ċokon. Wara li din tiġi maħruġa minn ġo l-forma, din titħalla titnixxef, importanti li mhux fix-xemx u tista' tieħu bejn xahar u xahrejn skont ir-riħ u l-umdità tal-pajjiż. U dan il-proċess ġeneralment isir bejn Novembru u Jannar. Hawnhekk bħalissa qegħdin taraw dan il-proċess kif isir. Bħalma taraw bħalissa kemm tefa' parti mit-taħlita ġo l-forum. Hemmhekk qed inniżżel hawnhekk issa ser naraw li ser iniżżel permezz tal-pressa
U allura bekk jiġi pressat il-materjal. Issa hawnhekk qed naraw se narawh issa biex ikun jista' joħroġ l-istilla li tkun pressata. Bħalma taraw il-proċess illum il-ġurnata sar daqsxejn iktar awtomatizzat. Allura dejjem jgħin fil-produzzjoni u fil-kwalità tal-produzzjoni li ssir. Ngħaddu issa l-proċess ieħor, din id-darba imma relatat ma' stilla tonda. Din tip ta' stilla tintuża ġeneralment għal blalin. Din il-proċess ta' din l-istilla jibda billi l-ewwel issir il-bażi ta' din l-istilla. Il-bażi huwa iċ-ċentru tal-istilla nnifisha. Illi dan iċ-ċentru tagħha irid ikun xi tip ta' materjal li jkun daqsxejn tqil, imma mbagħad qed toħseb illi jkun materjal li xħin xħin li mhux ħajkun spiċċa il-ħroq ta' madwaru tat-taħlita, dan il-tip ta' materjal stess irid jerġa' jaqa' ġo l-iliqi tagħna li għadha pedada nistgħu mmorru naqtaw il-ħaxix minnhom. Toħseb illi toħseb li l-bażi ma tkunx ta' periklu ħafna s-saħħa. Għalhekk jintuża frak tal-ġebel tal-Franka. Ħalli xin dan il-materjal jerġa' jinżel lura inaqqas mit-tinġis tal-ambjent. Dan il-frak din il-bażi żerrija tintefa' ġol bajla li ddur permezz ta' mutur elettriku. U mbagħad din iż-żerrija tibda tixxarrab bl-ilma. Allura waqt li qiegħda ddur inti qed titfala l-ilma magħha permezz ta' tiġi sprejjata. Allura inti tkun tista' tibda titfala it-taħlita tal-kulur li trid. L-ewwel kulur eżempju li tkun trid huwa l-aħmar. Ikollok il-taħlita forma ta' trab aħmar, tibda twaddab fuq iż-żerrija waqt li l-bajla dejjem qiegħda għaddejja ddur u x-xarrab dejjem bl-ilma. Ħalli mhux ix-xarab bl-ilma, ix-xarab dejjem bit-taħlita li tgħaqqad. Ħalli dejjem tibni il-ħxuna tal-istilla li tkun trid. U ovvjament l-ewwel kulur li ħajaqbad fuq iż-żerrija ħajkun l-aħħar kulur illi ħajinħaraq għax inti il-nar jibda minn barra u dejjem jidħol il-ġewwa. Issa sakemm il-bala dejjem tibqa' ddur, dejjem tibqa' żidilha il-kuluri li tkun trid inti. U dejjem tibqa' tisprejja bit-taħlita li taqqad. Issa mbagħad ovvjament peress li inti dejjem għaddejja ġol bajla, di dejjem ħtieħu l-forma tonda u dejjem tibqa' tikber. Għax ovvjament it-trab dejjem ikompli jaqbad mal-boċċi infushom. U mbagħad finalment l-istilla tingħadda minn ġol arbil ħalli tara illi għax inti tkun trid l-istilla, inti ovvjament ma tistax l-istilla kollha tiġi preċiża waħda daqs l-oħra. Waħda minnhom ħajkollok naqra iktar minn oħra. Imma inti permezz tal-arbil wara kull proċess, wara kull kulur tkun taf illi għandek dik it-tip ta' stilla hija ħxuna eżempju ċentimetru. Allura ċentimetru taf illi għandek dik it-tip dak it-tul ta' tul ta' ħin li ħatinħaraq. Ma tistax titfa'
stilla tonda ta' eżempju ġi ċentimetri fl-istess mur tan-nar għax inkella ħajkollok stilla li hija ta' ħaddum sekonda u l-oħra ħaddumlok 4 sekondi. Allora ma tiġix tagħmel sens. Allora ovvjament għandek il-arbil li dejjem jagħmellek il-proċess hu. U kull perjodu jirrappreżenta l-kulur tal-istilla li tkun qed tagħmel. Ovvjament tista' tagħmel kuluri differenti permezz ta' saffi differenti għal kull stilla waħda. Hawnhekk qed taraw eżempju stilla li hija u mbagħad l-istilla tiġi bbanjata jgħidula ġejja mill-kelma Taljana banjo li ddawwara kollha tiġi mdawra kollha bil-porvli. Allura permezz ta' din il-proċess mbagħad tkun tista' tella t-temperatura mixtieqa sabiex din tkun tista' taqbad. Issa l-vantaġġ li tagħmilha bil-porvli hija li din tkun tista' taqbad b'temperatura baxxa. U ovvjament il-kisja tal-porvli tgħin sabiex din l-istilla tella t-temperatura li tkun tixtieq. Hawnhekk issa ser naraw il-video ta' kif issir l-istilla tonda. Bħalma taraw qed jisprejja dejjem it-taħlita li għad hawnhekk qed jitfa' daqsxejn il-kulur tat-taħlita. Dejjem jibqa' jżid u jisprejja l-ilma aw it-taħlita li tgħaqqad. Hawnhekk qed naraw li issa l-istilla bdiet tifforma ruħha sew. U hawnhekk qed naraw il-prodott finali li huwa li tkun miksija bil-porvli. Minn hawnhekk l-istilla tiġi miġbura skont il-kulur li tkun ħolqot u tkun tista' tgħaddi għall proċess li jmiss skont fejn tkun ser tintuża. Ngħaddu issa għal daqsxejn termini li huma relatati mal-manifattura tan-nar fosthom insibu t-tempijiet. Daw it-tempijiet huma letteralment l-arloġġ tal-murtal. Daw jiddeterminaw it-tul u fiex ħin in-nar jista' jidħol ġol parti tal-murtal li tkun qiegħda ser tinħaraq. Daw it-tempijiet ukoll iżommu n-nar ħaj għat-tul ta' ħin li tkun tixtieq u jitrasferixxu n-nar minn qasma l-oħra. U t-tul tiegħu ta' dan it-temp jiddetermina kemm idum biex jiġi trasferut in-nar minn post għal ieħor. Di tkun magħmula minn porvli pressat u li jkun ġo forma ta' skartoċċ irqiq. Issa ngħaddu għal terminu ieħor li huwa il-lazz. Dan il-lazz huwa mod iktar modern imma u preċiż. Minflok l-immursjar li ħanfehmkom ukoll dwaru jiġi jintuża l-lazz. Dan illum ġurnata mhux kulħadd għandu l-paċenzja li jagħmel ċertu proċessi u la issib tixtri kif ngħidu tista' tixtrih ukoll. Allura tifranka daqsxejn ħin minn waqt il-manifattura. Ovvjament dan jinxtara lest u jinqata' t-tul li tkun trid. Ngħaddu issa għal terminu li jgħidula n-niċċa. Din il-kelma ġieli nsibuha miċċa wkoll bl-emme. Din hija
spaga li tkun miksija b'taħlita ta' porvli u taħlita li taqqat. Il-funzjoni tagħha n-niċċa hija li twassal in-nar mingħand il-persuna li taħraq għal murtal li jkun ser jinħaraq. Din tkun twila biżżejjed sabiex sakemm il-persuna tilħaq tagħti n-nar u tmur tistkien. Issa ngħaddu t-termu tal-vajjina. Il-vajjina hija magħmula l-intern tagħha huwa n-niċċa, n-nifisha li għodna kemm tkellimna dwarha. Imma din imbagħad tiġi imrembla ġo tubu li jkun tubu tal-brown paper. Di x'in isir dal-proċess, x'in in-niċċa tingħalaq ġo dan it-tub tal-brown paper. L-arja ma jkollokx minn fejn tidħol, allura n-nar ħajaħrab iktar. Letteralment f'ħakkatajn kif tal-għajnejk, pum, kun ħar n-nar kollu. Eżempju ħad ifhmuni n-nar tal-art isir kollu bil-proċess tal-vajjina sabiex ikun jista' jwassal in-nar madwar il-ċirku kollu fl-istess ħin mill-istess post. Fil-murtal innifsu dil-parti il-vajjina tintuża mill-midħul tal-murtal minn fuq mill-kapoċċ sabiex jinżel għal ġo t-tir. Hemmhekk jiġifieri dak il-ħin huwa minimu u pum mill-ewwel kif jasal in-nar fuq jidħol l-ewwel in-nar isfel sabiex jibda jaħdem it-tir. Ngħaddu issa t-terminu il-kawwara. Il-kawwara hija dak il-parti tal-murtal li tassorbi id-daqqa tat-tir. It-tir huwa dik l-esplużjoni li jġiel il-murtal jitla' minn ġol kanna. L-esplużjoni li ssir taħt. Dan dil-kawwara xogħol huwa li jieħu id-daqqa innifisha, allura il-murtal ma jinfaqax, ma jitkissirx. Din hija magħmula minn xkora tal-karti li tkun mitwija u mkebba fuq rukkelli żarma u tiġi forma ta' rota. L-użu tagħha wkoll il-kawwara għaliex kien titfa' l-murtal ġol kanna peress li jkun tqil ukoll. Jieħu daqsxejn u jisa xogħla u ħadifmu tgħid il-kelma Ingliża ix-shock absorber. Għaddu issa t-terminu ieħor li huwa l-kapoċċ. Il-kapoċċ huwa dan l-istess terminu huwa jintuża fil-purċissjonijiet, jiġifieri ta' xi fratellanza. Il-kapoċċ huwa magħruf bħala dak il-kappell twil li jgħatti l-wiċċ. Bħalma taraw fil-murtali dan għandu l-istess forma, ġifieri, u jgħid fil-parti ta' fuq tal-murtal. U taħtu ħajaqat in-niċċa li jkun idħul tal-murtal minn fuq. Lu jaqqat il-vajjina li ħad inżel il-parti tal-ġemb ta' dak il-murtal li qed naraw miksija bil-brown paper, forma ta' tubu, u ħajwassal ukoll in-nar għal ġo temp tal-ewwel fetħa tal-murtal. U huwa ovvjament iservi ta' protezzjoni fejn daw il-komponenti jingħaqdu kollha flimkien ħalli n-nar jiġi imqassam minn hemmhekk stess. Għaddu issa l-terminu ieħor, darba ser nitkellmu fuq id-daqqa. Id-daqqa hija l-esplużjoni interna li sseħħ f'kull qasma tal-murtal.
u tagħmel 3 xogħlijiet jiġifieri. Din tifqa l-iskartoċċ tal-qasma u bl-istess nar u sħana tqabbad l-istilla jew il-beraq u permezz tiegħek bis-saħħa ta' din l-esplużjoni u bis-saħħa ġenerata il-beraq u jew l-iskratax li jkun hemm ġo fiha jerġa' jiġu proġettati l-barra, jiġu mtajra l-barra sabiex mbagħad daw il-beraq sa x'kienet jiġu proġettati l-barra in-nar ngħidu li jibqa' jnemnem u kif in-nar jidħol ġo l-iskartoċċ tal-berqa u mbagħad jieħu n-nar u ssir l-esplużjoni tal-berqa u jinstema' l-ħoss. Issa l-effett tad-daqqa jintuża aw jiddependi ħafna fuq it-taħlita li tintuża u kif ukoll fuq is-saħħa li jkollu l-iskartoċċ tal-qasma. Id-daqqa hija magħmula minn frag żgħir tas-sufra li tkun miksija b'saffi rqiq ta' porvli billi jitħaltu fil-bajla. Meta l-materjal tal-porvli jaqbad dan isaħħan l-arja. Peress li l-arja tisħon din tespandi fil-volum. Ovvjament peress li tespandi l-arja qed toħloq pressa u permezz ta' dik peress li hija magħluqa ġo skartoċċ ġo bott isek ma jkollix fejn tmur iktar l-arja bl-espansjoni, allura sseħħ l-esplużjoni. Tistgħu timmaġinaw f'ħakkatejn kemm ikunu qed isiru proċessi f'daqqa bid-daqqa. Din hija ritratt tad-daqqa u qed taraw xi skratax tal-beraq li diġà bdew jieħdu. Qed taraw koll l-iskratax qed jiġu proġettati f'linja dritta ġifieri. Issa nitkellmu dwar it-terminu tal-pajlar. Il-pajlar hija tip toqda li tintuża fin-nar. Hawnhekk fuq l-istampa tistgħu issegwu l-proċess ta' kif din it-tip toqda ssir ġifieri. Ġeneralment tintuża sabiex taqqat materjal aw sabiex taqqat il-lob tan-nar infushom flimkien. Ovvjament insibu l-materjal tal-ispak jiġifieri. U ħaġa oħra hekk li jintuża li hija bażika hija l-kolla ta' tqiq li tkun magħmula minn tqiq, il-majali u mħalta flimkien mal-kolla bajda tal-injam. Jintużaw ovvjament il-karti u kartun taħxuna differenti. Ġeneralment jintużaw l-ixkejjer u gazzetti. L-iktar ħaġa li jintużaw dal-affarijiet, l-ixkejjer li jintużaw ma dawk l-ixkejjer tal-alf tal-annimali. Jintużaw l-iktar dawk minħabba li dawk issibhom b'xejn u minflok tarmihom tużaw mal dal-affarijiet. Ngħaddu issa għal sezzjoni oħra f'din il-presentation li hija dwar it-tipi differenti tal-lob tan-nar. Fosthom insibu murtari tal-bera, murtari ta' ċriek jduru, torri tad-dawl, salut, raġġiera, serpentelli, imsielet, imrewħa, kaxxa komplikata, ballun, kurċetti, baraxx. Nagħti issa l-spjegazzjoni ta' kif isir murtal tal-beraq. Palma taraw dal-proċess huwa proċess li jieħu daqsxejn tul ta' żmien, ġifieri da ma nistax ngħidlek da tista' tagħmlu f'xahar. Il-proċess palma taraw isir f'temp ta' sena sħiħa. Għalhekk trid tkun tippjana ħafna meta tkun involut f'da s-settur.
Mela hawnhekk għandkom daqsxejn stampa ta' kif u kompost murtal. Insibu min-naħa ta' isfel insibu l-parti tat-tir li huwa dak li jollel il-murtal. Insibu f'dal murtal partikolari eżempju qed naraw 5 tiftuħ. Kull fetħa għandek id-daqqa tal-fetħa li huwa ċ-ċentru tagħha u bejn kull fetħa insibu t-temp sabiex jgħaddi n-nar minn kull fetħa l-oħra. U insibu n-niċċa li hija dik il-parti li tgħaddi n-nar mingħand il-bniedem għal ġol murtal. Ngħaddu issa mela l-ewwel proċess huwa li jitqattaw it-takki żgħar jiġifieri. Daw sabiex isiru l-iskrataġġ sabiex tintela l-berqa tkun trid tagħmel it-takki. Tkun trid tagħmel it-takki sabiex tagħlaq il-qiegħ u l-wiċċ tagħhom. Mbagħad timla l-berqa u ovvjament il-wiċċ tal-iskartoċċ u l-qiegħ tiegħu jingħalqu permezz tat-takka. Mbagħad isir il-proċess tal-immursjar tal-berqa. L-immursjar tal-berqa il-proċess huwa li tittaqqab il-berqa u din tittaqqab permezz ta' xifa li tkun tar-ram sabiex din tintuża tar-ram sabiex tkun tista' tnaqqas ħafna l-frizzjoni u tiġġenera xi esplużjoni ma tkunx tixtieq. It-toqba li tittaqqab tintela b'porvli speċjali aħna ngħidulu l-mistura. Dan huwa porvli speċjali li minnu minflok qed tagħmel in-niċċa qed tagħmel lilu u ovvjament ix-xogħol tiegħu li jgħaddi n-nar minn barra tal-iskartoċċ għal ġo ċ-ċentru tal-berqa. Ovvjament il-ħin li ddum tieħu l-mistura huwa l-ħin li sakemm saħħet l-esplużjoni tad-daqqa u l-iskartoċċ ġie proġettat barra biex jifforma ċirku dak huwa dak il-ħin li ddum itnemnem il-mistura. Issa hawnhekk ser naraw daqsxejn dwar il-manufattura tal-iskartoċċ tal-qasma. Kull murtal huwa kompost minn skrataġġ bil-qsim ġo fih, ġifieri. Hawnhekk qed naraw daqsxejn l-għodda li tintuża. Mela proċess jibda billi jinqata' l-karton oħxon u l-irqiq bix-xafra u riga tal-ħadid. Jiddellek il-karton, l-oħxon u l-irqiq bil-kollha li tkun saret minn qabel. Jiġi mibrum l-ewwel il-karton għall-ħoxna fuq il-barrama. Il-barrama huwa dak it-zokk li qed naraw tal-injam ġifieri. Dak ikun taħxuna differenti skont il-qis tal-murtal li tkun ħadd tagħmel. U mbagħad tibrom il-kartuna l-irqiqa fuq il-ħoxna sabiex il-kartuna il-ħoxna ma tinfetaħx. It-takki l-kbar tal-qsim jinqataw permezz ta' din l-għodda speċjali li teħel mar-rebekkin tal-elettriku. U dawk huma t-takki l-kbar. Issa mbagħad it-takka titpoġġa fil-qiegħ, jiġi nkollat u jitħalla jinxef. Issa hawnhekk ser naraw video tal-proċess tagħhom.
Dawn huma diversi qasmiet skrata ġifieri kbar li lesti minn dan il-proċess. U hawnhekk qed narawhom jitnixfu fuq barra. Issa mbagħad kull qasma tal-beraq ikollha ġo fiha ippakjati l-iskrataġġ tal-beraq. Kif qed naraw hawnhekk qed naraw ritratt ta' qasma beraq li fiha 3 indani. Ġifieri 3 saffi li tirrepreżentaw 3 ħsejjes differenti tal-murtal. 3 ħsejjes differenti ta' dik il-qasma partikolari tal-murtal. U kull għandana tieħu f'ħin differenti mill-oħra permezz f'temp differenti permezz tal-mistura li jkollha. Hawnhekk qed naraw diversi ftuħ lesti. U mbagħad wara li jkunu lesti minn dak il-proċess, jerġgħu jiġu muntati jitgħaqdu ġifieri dawn il-qasmiet waħda wara l-oħra u jiżdied it-temp ta' bejniethom u tiżdied il-bomba finali wara l-aħħar qasma. Dawn jiġu nkollati flimkien u jsir il-proċess tal-irbit bl-ispak. Ma tistgħu taraw xogħol ta' paċenzja wkoll. Hawnhekk qed naraw diversi murtali lesti u li jista' jridu jgħaddu għal fażi li jmiss li jiżdiedilhom it-tir u dekorazzjonijiet. Issa ngħidu kelma dwar it-terminoloġija tal-beraq pront. Il-beraq pront huwa beraq ta' kulur abjad normali li jkun maħdum biex il-bombi tiegħu jieħdu f'salt kemm jista' jkun malajr. Iktar ma l-bombi jieħdu qishom ħoss wieħed, iktar il-murtal tal-beraq ikun sabiħ u perfett. Dawn ġeneralment jinħarqu bil-lejl. Beraq ikkulurit huwa berqa li tarmi l-kulur differenti skont it-taħlita li tkun qed tintuża. Insibu tad-dawl isfar, aħdar, aħmar kif ukoll kulur il-fidda. Dawn jinħarqu bil-lejl ġeneralment. Il-kulur jaffettwa wkoll il-ħoss, importanti li ngħiduha. Hawnhekk qed naraw daqsxejn dwar kif il-beraq jiġi jidher f'ritratt li jkun ritratt li jgħidulu huwa miġbud għal ċertu ammont ta' ħin fit-tul. Insibu mbagħad beraq lixxi li huma jikkonsistu f'murtal li jkollu ħoss wieħed ta' beraq li jkun mingħajr ċentru. Mbagħad insibu beraq ta' żewġ ħsejjes li jikkonsistu f'murtal li jkollu żewġ ħsejjes ta' beraq f'kull qasma. Mbagħad insibu beraq ta' 3 ħsejjes li jikkonsistu f'murtal li jkollu 3 ħsejjes f'kull qasma ta' beraq f'kull qasma. Issa hawnhekk insibu beraq tal-wieħed 2-3 li jikkonsistu f'murtal li jkollu 3 qasmiet. L-ewwel qasma jkollha ħoss wieħed, it-tieni qasma jkollha żewġ ħsejjes u t-tielet qasma jkollha 3 ħsejjes.
Issa, mbagħad ngħidu nirreferu għal murtal tas-sitta. Il-murtal tas-sitta nirreferu għalih skont il-qies tal-murtal skont il-ħxuna tiegħu. Tas-sitta tfisser li huwa ta' diametru ta' 6 pulzieri. Msibu ħafna qisin fis-settur tal-lob tan-nar. Ġeneralment l-iktar li huma komuni huma tas-sitta, ta' 8 ekku tal-10 ġifieri. Nżibu wkoll it-terminu hekk murtal tal-imsielet li huma beraq li huma żgħar ħafna ta' ftit millimetri li jkunu fid-daqs ta' filtru ta' sigarett. Ġifieri tistgħu timmaġinaw l-ammont ta' paċenzja li trid. U daw jagħmlu ħoss ta' beraq irqiq ġifieri. Terminu bandiera jirreferu għal kuluri differenti li nsibu fiċ-ċrieki tal-murtali tal-kulur. Bħalma taraw hawnhekk għandek ċirku u ċentru u ngħidulu bandiera x'maqsum blu u blu, isfar u isfar. ċrieki jirreferu għall ammont ta' ċrieki li l-fetħa tal-kulur ikun fiha. Ovvjament sabiex tkun taf il-prodott il-kwalità tiegħu iktar kemm ikun hemm dlam bejn ċrieki, iktar il-prodott ikun tajjeb ġifieri. U peress li dal-murtal isir fuq bażi ċilindrika, taffettwa ħafna il-fortuna fejn din il-fetħa ħadd tiġi. Hawnhekk eżempju qed naraw 3 ċrieki u ċentru. Issa hawnhekk ħan nirreferu għal murtal ta' ċrieku jduru. Dan huwa murtal li nistgħu ngħidu li seħħ ġie moħluq is-sena l-oħra l-ewwel darba. Bħalma taraw il-Malti dejjem nippruvaw nżidulu daqsxejn terminoloġija ġdida fih ukoll aħna. Daw jikkonsistu f'murtal li jkollu 3 qasmiet u bomba. Dan ikollu ċrieki jduru ġo kull qasma ġifieri. U ovvjament il-fortuna tidħol fejn ħajiftaħ. Dan huwa kif jiġi jidher f'ritratt li jkun moħħud fit-tul. Dan issa nitkellmu fuq iċ-ċentru. Iċ-ċentru jirreferi għal fetħa għal-ċentru tal-fetħa tal-kulur li fil-qalba tagħha jkollha xi diżinn partikolari. Bħalma ngħidu aħna xi salib jew stilla, salib tal-kavallieri, kif ukoll wiċċ daħqan. Mbagħad hemm ukoll ngħidulu ċentru pastarda li jirreferi għal iċ-ċentru tal-murtal fil-qalba tiegħu ikollu ċentru li jkun mingħajr toqba ma jkun mimli bi stilla rqiqa ħafna. Imsejjaħ hekk għax jiġi imsejjaħ hekk da ċentru għax huwa jixbaħ ħafna ċ-ċentru li huwa ta' pastarda letteralment tal-ħaxixa. Mbagħad insibu t-terminu bebbux, da jirreferi għal qasma waħda tal-kulur li twaddab ftuħ żgħar li jiftħu f'ħinijiet differenti. Allura x'ħin jiftħu daw u jekk faċċata tkun fortunat li jiftaħ faċċata tiegħek, daħa taraħħom jiffurmaw forma ta' bebbuxu fl-arja. Hawnhekk qed taraw jibda bl-aħmar u mbagħad jaqleb għal kulur il-blu.
Naddu issa d-dizinni wkoll, dawn huma tip ta' mortali ġew maħluqa dan l-aħħar snin, forsi ilhom 20 sena, hekk li bdew jiġu pruvati sew. Bħalma ngħidu aħna ċertru qalb, għaw disin tal-qalb, wiġ daħkan, il-forma tal-ewro, raġel jiġri, bebbuxu. Dan huwa daqsxejn disin partikolari għalina, xi huwa daqsxejn ferm iktar ikkomplikat, u li simbolizza n-nome di Marija, li dan insibu di l-arma insibuha fuq l-armar ta' l-insibu fil-festa tar-raħal. U insibu wkoll diżin ta' xark li dan kien inħaraq meta kien inawgurat l-Akwarju Nazzjonali ta' Malta. Insibu wkoll terminu ta' litri, dawn huma tip ta' nar li aħna naħseb konna pionieri tagħhom, jiġifieri sew fid-dinja. Daw jiffurmaw it-tri skont li tkun trid tixtieq inti, literalment. Hawnhekk qed naraw kaput luċis, daw ġifieri tinħaraq l-ewwel kaput, u mbagħad tinħaraq luċis, ġifieri f'temp f'kolb wieħed. Naraw ukoll it-terminu kurċetti li jkonsisti f'qasma waħda li jkun fiha ftuħ żgħar li jkunu ppustjati fiha. Insibu wkoll terminu salut. Is-salut huwa set ta' 21 bomba li jinħarqu waħda wara l-oħra. Ġeneralment jinħarqu qabel il-purċissjoni u jinħarqu wkoll waqt xi funeral biex isellmu lil xi persuna li kienet taħdem in-nar. Insibu wkoll il-bomba tal-lampjun li tagħmel daqsxejn ħsejjes. Tarmen idea safranija u tinħaraq fit-tmiem ta' kull ħarqa nar fil-għaxija ġeneralment aħna fir-raħal tagħna. Hawnhekk qed naraw barax sħiħ tal-lampjun. Murtal tal-lob jikkonsisti f'murtal kbir li jkollu taħlita ta' beraq ta' kull qies. Mortalet huwa tip ta' mortal li jkun fih iktar minn fetħa waħda. Raġġiera tip ta' mortal fil-forma ċilindrika jikkonsisti f'fetħa waħda li għar mistilla li tkun bajdanija. Ovvjament tidħol l-element tal-fortuna. Serpentelli dawn huma tip ta' mortal li jikkonsisti minn ftuħ tal-kulur li minflok jarmu stilla waħda li timxi f'linja dritta, dan jarmi skartoċ tal-beraq mimli b'funtana tal-kulur li tkun taħsad ħafna. Hekk kif l-iskateċ jieħdu n-nar dawn jibdew jiġru f'direzzjonijiet differenti waqt li jagħmlu ħoss ta' dvenvin ta' meta tisek qed tgħaddi qataħa minn meħdejk. Għandu joħroq dat tip ta' effetti ġifieri. Palma taraw l-istella fil-li tkun mixja f'linja dritta u fil-li tibdel id-direzzjoni qed mingħajr l-ebda. Nsibu l-barax ukoll li huma set ta' mortali li jitaraw f'daqqa minn post differenti. U ovvjament iktar kemm ikunu f'linja dritta iktar juru l-ammont ta' preċiżjoni li jkunu qegħdin juru. Mortal tas-sitzijiet jikkonsisti f'qasma beraq, 5 bombi żgħar, qasma beraq oħra u jispiċċa bil-bomba. Mortal tad-dawl jirreferi għal mortal tal-kulur, iżda l-istilla tiegħu tkun tiddi iżjed minn dak li aħna ndorru is-soltu. L-ispejjeż biex tagħmel dat tip ta' mortal huma ferm iktar għol imma.
Nsibu wkoll kaxxa infernali li huwa għandek tip ta' Spanjola li huma l-beraq tal-kaxxa infernali bil-ħoss ta' bombi li qisu sparar ripetut u maġġel ta' Azzarini. Magħmula minn beraq żgħar ġo skartoċ ta' 3 pulsieri, il-kelma x'aktarx ġejja minn referenza għall gwerra ċivili ta' Spanja. U tal-bomba li hija magħmula minn taħlita tal-bomba ġo skrataċ ta' 3 pulsieri tal-kulur li tkun magħmula minn stilla tal-kulur u porf li ġo skrataċ ta' 3 pulsieri. Kol nistess, kull bomba jew fetħa beraq ikun fiha tir minn taħt sabiex din tkun tista' toħla mill-kanna. It-taħlit hija ġo skartoċċ tingħalaq permezz ta' takka. L-iskartoċċ ikun hemm taqqab u jiġi kkargat porfli li jservi l-aneċċa biex in-nar jidħol fit-taħlita u jqabbadha. Tużżana bombi f'daqqa nsejħulhom mazz. Hawnhekk qed naraw il-kaxxa infernali waqt li qiegħda fil-kanna u qed tistgħu tindunaw kull mazz fejn qiegħed għax għandek il-kartuna li taqqadhom flimkien. Hawnhekk qed naraw il-ħruq tal-kaxxa. Din hija parti mill-kaxxa tal-kulur. Mbagħad insibu l-kaxxa komplikata. Kaxxa komplikata hija l-istess hija kaxxa imma bej qalba oħra ġifieri nitkellmu bej il-qalba tal-bomba jew il-qalba tal-bera ikollok xi murtali komplikati magħha. Issa għaddu għat-terma tal-ballun, dan huwa il-mod ta' kif ballun ikun maħdum, għandek in-niċċa, għandek l-istilla ġo-ċentru tiegħu, għandek id-daqqa, għandek il-qoxra ta' barra, għandek it-temp u għandek it-tir biex jolleħ minn ġo l-kanna. Is-sabiħ tiegħu l-ballun hija li dejjem jidher tajjeb minn kull imkien għax huwa fil-forma sferika. Ngħaddu issa għall-proċess kif isir. Dak huwa daqsxejn ballun, daqsxejn kuluri differenti. Mbagħad insibu wkoll dal-aħħar snin sar famuż ukoll il-ballun tal-Blalen li minflok ikollok l-istilla ikollok blalen żgħar. Daw ovvjament ikunu daqsxejn kbar, ikunu ġiex piedi ġeneralment jew pietu u nofs. Nsibu wkoll il-ballun tal-beraq li dan l-aħħar ukoll sar moda. Kif jidher fuq ir-ritratt. Issa nsibu daqsxejn terminu ġdid ukoll stuppini.
li huwa mortal ta' daq żgħir ta' pulzir jew tnejn, ġeneralment jinħaraq minn fuq il-bjut, ikun fihom stilla waħda tir u kapsi elettriku biex jinħaraq. Issa daw xin jinħarqu daqsxejn b'ċertu ħinijiet preċiżi u meta jkunu f'linja dritta tifforma daqsxejn diżinni flajru li huma daqsxejn differenti. Hawnhekk qed naraw fjura bil-kulur blu u farfet bil-kulur l-isfar. Hawnhekk qed naraw il-kelma Queen ġifieri. Se tindunaw issa bil-filmat il-qoddim għalfejn inħarqet. Nsibu wkoll it-terminu tal-imrewħa li huma dawn l-istuppini li jkunu mwaħħlin forma tal-imrewħa li meta jinħarqu jiġu jiffurmaw id-diżinn tal-imrewħa. Hawnhekk nkomplu naraw kif il-kliem li jintuża fil-ħajja ta' kuljum qiegħed ukoll jintuża għal termini li jissimbolizzaw dan it-tip ta' nar. Terminoloġija ġdida wkoll għalina il-funtana tan-nar. Hawnhekk naraw li l-istuppini jiġu waħla mal-art bilan li jiffurmaw diżinn flajru fil-forma ta' funtana tal-ilma. U ngħaddu għall-famuż ukoll torri tad-dawl. Hawnhekk naraw li l-istuppini jintrabdu ma' struttura għolja tal-ħadid madwar 50 metru u li minna meta jinħarqu jiffurmaw diżinni daqsxejn differenti. Stajtu timmaġinaw, stajtu taraw l-ammont ta' preċiżjoni li jsir ġifieri u l-ammont ta' kreattività li toħloq sabiex tagħmel dak it-tip ta' oġġett. Ngħaddu issa l-ħruq tal-lob tan-nar. Insibu fl-jum il-fest eżempju naħarqu n-nar waqt il-ħruġ tal-proċessjoni, nħarqu s-salut u l-kaxxa tal-ħruġ. Waqt il-proċessjoni nħarqu beraq pront, mortaletti bil-lob, beraq kulurit, blalen, sajtzijiet, mortali tal-kulur. Waqt id-dħul tal-proċessjoni tinħaraq il-kaxxa ta' dħul li tkun imżewqa b'diversi qasmiet tal-kulur li tispiċċa bil-bomba tal-lampjun. Hawnhekk qed naraw l-għalqa ta' minn fejn jinħaraq in-nar. Metodu kif jinħaraq in-nar, nsibu l-metodu tradizzjonali minn fuq l-idej u l-metodu aktar reċenti permezz tal-użu tat-teknoloġija. Tradizzjonali jinvolvi 3 persuni li għandek persuna li ġġor il-mortal u tpoġġih ġol kanna, persuna li tnaddaf fil-kanna mixrar tal-mortal ta' qabel u persuna li tixer il-fjamma u tqabbad in-niċċa. Hawnhekk qed naraw il-post minn fejn jiġu maħruqa l-lob tan-nar. Il-metodu tradizzjonali jinvolvi billi persuna ġġor il-mortal minn ġol container li jkun fl-għalqa permezz tal-idej għal ġol post minn fejn jkun ser jinħaraq minn ġol kanna.
Il-mortal mbagħad jitpoġġi ġol kanna tal-qis li kollu bħala wesa u kemm bħala tul. Tinkixef fil-parti tal-vajina sabiex in-nardum ma jidħol fil-mortal u permezz hekk il-persuni jkun jistgħu jilħqu jmorru jistkennu u tinxtel in-niċċa u tmur tistken. Issa permezz tal-użu tat-teknoloġija, f'Malta dan il-metodu kien huwa aktar reċenti fl-2005. Ovvjament żdiedet iżjed sigurtà waqt il-ħruq, inħolqu effetti ġodda u ovvjament il-vokabularju relatat mal-lob tan-nar żdied ħafna. U ħafna minn dan il-kliem għadu jiġi msejjaħ bil-lingwa Ingliża. Fil-fatt se nkun qed nagħmel referenza għalihom hawnhekk ukoll. Aħna l-għaqda tagħna tuża il-Fire One sabiex taħraq dan tip ta' nar li hija sistema komposta minn il-kontrollur tal-ħarqa, il-module u il-rail. Mela għandek il-kontrollur tal-ħarqa huwa dak li jagħti s-sinjal għal fuq il-wires lill-module u l-module jagħti s-sinjal lill-firing rail u mar-rail tqabbad il-mortal permezz tal-wire. Hawnhekk qed naraw sistemi ta' wireless ukoll. Permezz ta' programmi fuq il-computer il-ġurnata nistgħu nipprogrammaw is-sekwenza li bija nkunu rridu naħarqu n-nar u naraw li effett ikun se jiġi ġenerat. Nagħmlu wkoll simulazzjoni tal-viżwal permezz ta' programmi tal-computer minn qabel. L-informazzjoni diġitali tintbagħat lill-programm tal-computer mill-kontrollur li tal-ħarqa. Il-kontrollur tal-ħarqa tagħti l-enerġija lil modules imqabbdin u tista' tqabbad sa 99 module li ammontaw għal 2560 il-biċċa nar li tista' tiġi kkontrollata. Kull module ikun abbonat ma' indirizz partikolari fil-programm tal-computer permezz ta' numru uniku. Il-kontrollur tal-ħarqa jibgħat informazzjoni lil module partikolari permezz ta' sistema li taħdem fuq iż-żewġ wires u kull module kapaċi jikkontrolla 32 biċċa tan-nar differenti. Ir-rail huwa dak li qabbad il-module għal malmazz tal-wires. Dan huwa s-sofarina elettrika li finalment jidħol ġol mortal innifsu u dan x'in jinħaraq ikun qed jiġġenera n-nar innifsu biex jinħaraq in-nar b'mod mill-computer ġifieri. Ngħaddu għall-aħħar parti li hija taqbil ta' waqt il-marċi fil-festi. Jibqa' f'idejna iċ-ċunturin u l-kanunu ċampions ta' Malta għall-Mortali tal-Kulun! Hawnhekk se tkunu tistgħu taraw l-ewforija u tal-Malti meta jasal għal dat delizzju ġifieri. U hekk il-plejlieda u f'għawdex raqna l-effetti kienu ħafna l-barranin Franċiżi Amerikani li ġew għalihom u dawk li jgħidu li huma the originals ngħidulhom. Jew privat, jew ritratti kif nagħmluhom għax pruvawhom għawdex. Reddi warġa ħallija imma t-tibru tagħhom għandna għal ġimgħa għaqda tan-nar.
tal-aħħar. Kif tidħol mit-triq tal-konvoj ta' Santa Marija, taraw dak it-torri fis-smewwiet dan jinħana f'lejlet il-festa u minnu joħorġu Nispera li dak kien it-tmim ta' din il-preżentazzjoni, nispera li sibtuha interessanti. Ngħaddu issa xi mistoqsijiet forsi li tistgħu issaqsu. Forsi jistgħu xi ħadd jista' jagħmel sinjal u jitkellem. L-ewwel ballun maħdum f'Malta bi stil Ġappuniż kien sar minn ħallija fl-1980. Għandna kumment imma m'għandniex nisemmi. Ma nafx. Semmejt dawk li huma stabbli. Il-klorati huma unstable, u mhux stabbli, u l-perklorati huma stabbli. F'liema kontest jekk jieħdux malajr, jekk ma jieħdux il-mortali, jekk mhux perikolużi. Huma iktar huwa fis-sens ta' waqt li qed timmanufattura. Għax inti hemmhekk tkun trid l-istabilità waqt li inti qiegħed timmanifattura x-xogħol tan-nar għax inti hemmhekk għandek il-kuntatt uman il-ħin kollu qribek. Il-periklu. Il-periklu iva. Għax inti mbagħad once li tara fl-ajru. Mbagħad jinħaraq irid jiġifieri. Imma l-importanti li sakemm qiegħed inti qiegħed tagħmel kuntatt miegħu innifsek hemmhekk huwa stabbli. Grazzi. Naħseb illi il-kavallieri ta' San Ġwan forsi ma ħadux il-krettu laħaqhom jekk fimtina sax jidhi li semmejt il-maskli. Inti mbagħad semmejt 1907 xi ħaġa ma naħseb jidhirli li l-maskli kienu jafuhom anke il-kavallieri sewa nisbi kavallieri. Bej l-1700 u l-1900. Dik xi tfisser hemm 200 sena hemmhekk. Imma ki pereżempju il-kaxxa infernali hija magħrufa li mill-lob tal-kavallier ukoll hija kassa finale. U l-ġuoco di fuoco, ġiġi fuoco, kien fil-fatt xi kun disin isu tal-arkett speċi. Illi hu stampa ta' Knisja tal-Vatikan, dak kien propja il-ġigġi fuoco kien suffari li jixelu stampa. Fil-waqt li meta ġew l-Ingliżi li kellhom il-Guy Fawkes dan kien jagħmlu daw ir-roti it-tondi wkoll. Ġifieri il-mistoqsija tiegħi din. Da s-sors ta' tarif allura minn fejn ġej taħseb inti semmejt l-isqallin. Sewwet kienu ġabu xi isqallin, hekk isqallin u l-kavallieri fl-istess. Imma ngħidu aħna il-makkinarju moderni u rejtna ngħidu aħna dik il-pressa. Dik mhux xogħol Malti u xejn, ġifieri minn barra. Huwa xogħol mill-Italja jew mill-Ċina jew mill-Ġapan pereżempju. Il-makkinarju huwa universali. Issa mbagħad inti tara dejjem fil-ħajja tara biċċa makkinarju u tara kif tista' dejjem tiġbora għad-delizzju tiegħek. Eżempju bħal meta naraw dil-pressa qabel kienet tintuża pressa tal-idej. L-ġurnata tintuża pressa tal-hydraulic. Ġifieri u jien naf qabel kont tibrom l-iskartoċ kif konna naraw tibromhom inti bidejk. L-ġurnata da xogħol qed isir ukoll permezz ta' magni li huma maħluqin mill-Maltin stess. Ġifieri dejjem tibqa' tevolvi u sabiex tiffaċilita daqsxejn il-ħajja tiegħek ġifieri u tuża t-teknoloġija għall-aħjar użu ġifieri wkoll. U tikkonferma li fil-faham biex tagħmel faham iż-żraġen, żarġun wieħed ħafna żraġen. Iż-żraġen ta' dwili biss jintużaw. Naħseb jien hekk naf jiena.
Iż-żraġen, hemm xi materjali ieħor ngħidu aħna? Malta nużaw iż-żraġen. Però pajjiżi oħra, South America, jużaw tip ta' skunk oħra. Ejjeku. Il-kemma żarġun bil-Malti aħna waqqajnija fuq id-dilja biss, imma żarġun jista' jkun kull siġ oħra kollha żarġun ukoll. Imma għal-Maltin li jifhmu iktar fuq id-dwieli, sew. Imma dan interessanti għaliex ngħidu aħna dak it-tip ta' meta jgħid potassa, potash bl-Ingliż, hemm il-kelma ash huwa faħam ukoll, mhux faħam irmiet bl-Ingliż. Jiġifieri ngħidu aħna il-faħam tal-kannol kun jagħmluh bl-istess proċess. Intom semmejtu inti tagħlaq l-arja meta taħraq iż-żarġun. Sew dak mhux ma ssibux fil-minieri ma skuk ta' siġar maħruqin apposta. Imma Malta intom fuq id-dilja biss li tiegħu. Id-dilji. Pajjiżi oħra jużaw tip ta' tanjam ta' skunk ta' siġar oħrajn. Differenti. U naħseb jintuża d-dilja għax huwa prodott li ma għaw f'jannar ġifieri insibuh bi kwantitajiet kbar u mbagħad kien jinqata'. Allura faċilment jista' jiġi irriċiklat ġifieri spjeċi ta'. Għax traktar Malta ma konniex nafu antikament bi żbir ieħor li Eżatti. Daqshekk prodott. Żbir nafu, ma pereżempju mhux se taħraq il-ħarrub pereżempju. Eżatti. Tajb. Fuq li bdejtu tgħidu, persuna qalet iva mill-kavallieri mbagħad kienu ġew Italjani li għamlu l-ħafna Malti. U apparti minn hekk l-ewwel baraxxijiet saru fl-1989. Nħalli wkoll. Kien hawn kumment ieħor. Mikrofon. Rozen għaddit kumment in-nar sinkronizzat mal-mużika kemm tal-ajru anke n-nar tal-art huwa interessanti ferm u proset tax-xogħol tagħkom u ta' din il-preżentazzjoni dettaljata ferm. Thank you. Ma nafx hemm l-aħħar forsi hawn xi kumment ieħor tal-aħħar. Għana trabbejna f'dak il-kultura, insomma, jaslu l-festi. Li l-missijajt ħafna jiena ma nafxux forsi impressjoni tiegħi il-ħoss tal-murtal. Issa sar ikun hemm ħafna sinkronizzazzjoni mal-mużika. U naħseb li telfet ftit. Jien ma nifhimx daqsi ma nidħol f'dettall, imma konna ċerta ħinijiet nafu ta' translazzjoni tal-beraq pront, ma nafx forsi tħossu dik li qed ittellef. Ovvjament it-tellef jeda. Imma kollok timxi skont U qed tiġbed jisek vera. in-nies xi trid. Nammet li qed tiġbed in-nies għax Għax- anke għan-nar tal-art, imma nimmissja dak il-ħoss meta taqbad miċċa Ej. u ħatibda l-raddina d-dur għandek l-istadji differenti tal-raddina meta ħat tispiċċa t-tnin qed jintefannar, dawk il-ħsejs immissjajthom ħafna. Jien eżempju għadha mill-affarijiet li bqajt baqgħu t-timbrati ġo moħħi kien in-nar meta nħaraq ġewwa Ruma. Il-ħsejjes differenti li nħarġu dak in-nar minħabba l-bombjar speċi differenti tal-muntanji, il-ħossijiet Ija. differenti li nstemaw dakinhar kienu vera ċari u tibda tgħid tista' tgħid daw prodotti li naħarqu ġorra ħaltana. Ġifieri l-arja taffettwa wkoll. L-arja taffetwa ħafna. Il-ma l-iktar li taffetwa wkoll iżjed issa l-bini. Il-bini issa aħna minn fejn naħarqu aħna fej jaħraq kull raħal ieħor ġifieri ta' għandek il-bini ma' ġembek. Allura xi daqsxejn jerbombjar differenti ħajsir. Allura ħoss ħajintelef differenti. Inti qed jinbidel il-ħoss. Dika parti li nħoss ħafna ġempju, anke meta mmur nara l-mortali ta' xi ta' raħal ieħor, inħossa wkoll differenti il-ħoss. U jkun mortal minn tiegħek stess, tinduna kemm hu differenti jinħaraq ġo raħal ieħor. Grazzi ħafna u proset ġannitin ta' din it-taħdita. Grazzi lil Klab Kodba Maltin li qed jagħtu 25 euro f'kodba lil kelliema li jkollna
Koll il-fondi ta' riċerka tal-Università ta' Malta li qed jiffinanzjaw dan il-proġett. Ringrazzja l-koordinaturi, l-professur Adrian Grima, Dr. Michael Spanjol u l-professur Manuel Mifsut u membri oħra li jgħinu Giusy Gatt, Rita Saliba, Daniel Bezzina u Michael Degwara. L-attività li jmiss hija serata ta' ċajt bis-sem ta' Trevor Zara u Vince Piccinino li se ssir nhar it-tnejn 30 ta' Mejju fis-6 ta' filgħaxija mill-Librerija tal-Fakultà tal-Arti fl-Università ta' Malta. Serata bħal din ma tistax isseħħ mingħajr l-udjenza, għalhekk inħeġġiġkom biex tkunu preżenti fil-librerija biex tisimgħu iċ-ċajt u ġibu ċ-ċajt magħkom u ppreżentawh ukoll dakinhar. Grazzi.